Żgur li naqblu li għal adult li jixtri karozza ġdida huwa pass importanti, però dan il-pass iġib miegħu impenn u responsabilità. Kemm fil-mod ta' kif tuża il-karozza la darba tkun xtrajta, però wkoll mill-lat u mill-aspett finanzjarju. Illum għalikom għandi ftit punti. L-importanti żżomm f'moħħok jekk hemm il-darba wasalt biex tixtri karozza ġdida. Jekk hemm il-darba qed tagħmel ħsieb biex tixtri karozza ġdida, l-ewwel punt importanti huwa kif ser tħallas il-karozza. Jekk ser tażel skema ta' finanzjar bħal self mill-bank, ibda billi tirriċerka kemm il-bank kapaċi jselfek. Ikkalkula kemm għandek bżonn għad-depożitu. Dan l-ammont, id-depożitu, irid ikun diġà għandek f'butek, imfaddal, jekk għadu le, kun realistiku kemm tista' tfaddal. Fuq is-self, ikkalkula l-interessi li ser tħallas lura, la darba tkun ħallas lura s-self kollu. Idea vaga, fuq 10,000 euro tħallas madwar 150 euro fix-xahar għal 7 snin. Fl-aħħar tkun ħallas madwar 12,000 euro. Jekk hemm il-darba ser tkun sit ta' karozza, trid iżżomm f'moħħok li hemm spejjeż addizzjonali ta' kull ġimgħa, xahar u anke ta' kull sena. Għandek bżonn budget fil-ġimgħa għal fuel. Ta' kull sena mbagħad trid tħallas il-liċenzja u l-polza tal-assikurazzjoni li idealment tibda twarrab għalihom xi ħaġa fix-xahar. Ftakar ukoll li l-karozza regolarment għandha bżonn service u żomm f'moħħok l-eventwalità kera ta' xi inċident li jaf iġib miegħu aktar spejjeż. La darba tkun għamilt il-kalkolazzjonijiet relatati mal-karozza, żomm f'moħħok obbligazzjonijiet finanzjarji oħra li diġà għandek jew li jista' jkollok fil-futur. Kun realistiku bl-istimi tiegħek, ħalli tevita stress u nkwid bla bżonn. Ftakar li d-deċiżjonijiet li tieħu llum dak li tagħmel illum ser jirrifletti fuq għada. Dejjem informa ruħek u pjana tajjeb qabel ma tieħu azzjoni. Żur is-sit www.gemma.gov.mt fejn hemmhekk tista' ssib numru ta' informazzjoni kif ukoll artikli dwar kif tista' tippjana il-finanzi tiegħek għall-futur, kif ukoll tista' tiġġenera iktar finanzi tiegħek biex tkun iktar komdu fil-futur. Tista' tagħżel ukoll li tidħol fuq il-paġna ta' Facebook ta' Gemma u hemmhekk kemm fuq il-paġna ta' Facebook kif ukoll fuq is-sit elettroniku għandek issib calculator biex tkun tista' tikkalkula l-ispejjeż tiegħek. Ftakar gemma.gov.mt.